Ix-Xwejni Għawdex, żona monija b'bosta salini tal-melħ f'dan ir-raħal pittoresk taż-Żebbuġ li sal-lum għadhom jintużaw għal produzzjoni tal-melħ. Alfred Attartu għatlu zokortu f'dan il-mistier. Jan innijaw meta kelli qisni 20 sena kan għadni għarows. Kint niġi hawnhekk. Sar il-mara kan dejjem jgħidli aħdimha u tħallim kenġmem għax jista' jinqala xi għawġ. U jien li għalli żummajtu sallim sa xen għandu 70 kif għalli għamilt. U dement li niflaħ nuqpa nagħmel li għalli. Huwa jispjega kif is-salini u ż-żewġ ċerjien fejn jitfgħu il-melħ imorru lura għal perjodu Ruman. Aħna f'Marzu nibdew nirranġaw dawn li jisim gifuni. Nagħmluhom il-ġebel u s-sement ħalli xin titfalem l-ilma ma jmowx. Xin ikunu l-estik illa, nibdew nippumpjaw l-ilma baħar bil-motor u nitfaħ ġa dawn il-kbar li ngħidulhom sklandori. Wara 10 ijiem nerġgħu nippumpjaw ħalġa dawn is-salini, dan li ngħidulhom imliela aħna. U hemmhekk jagħmlu 5 ijiem. Xin jgħaddu dawn il-5 ijiem l-ilma javapora biċ-xemx u jibqa' l-melħ. U jien nħib niknisib mikun baqa' tikkilma ħalli jgħinik tiknis. Ma' żmien il-proċess tal-ġbir tal-melħ ra xi bidliet. Minflok qfief u xkupa tal-qasab issa jintużaw bramel tal-plastik imtaqbin u xkupa aktar komda li biha ma jkollokx għalfejn taħdem baxxut għal sigħat twal bħalma kien il-każ qabel. Iżda hemm modod bħal menza u s-sasla li Alfred ma jbiddilhom ma' xejn. Is-sasla għad li nużuha ħej u għadha minn meta kan għamilha misser il-mara Franċ Terefel. Is-sasla li xkupa u l-qoffa li xkupa kienet kun magħmula mill-qasab jisim tal-pirtira jaqtawhom daqshekk u l-gis kienu kun uħxun daqshekk jurbtow u jfarxuha jisemrawha u kienu jgassu dik is-salina bija. Għal Alfred mod wieħed hemm biex tkun taf kemm hu tajjeb il-melħ. Dan huwa dejjem milħ tajjeb u biex tkun taf kemm hu tajjeb titgħamel biċċa ħuż biż-żgħid l-antika. Tgħid fil-futur ikomplu jinħadmu? Issa warajja jien qiegħed daqsxejn inkutot għax jien għandi t-tifel essays biex ħajjiġi hawn. Imma issa għandi t-tifla u r-ruġul u t-tifel l-ieħor. Issa mbagħad jaraw huma.